Waqt laqa mal-Kamra tal-Kummerċ, il-Kap Nazzjonalista Alex Borg qal li tkabbir ekonomiku għandu jkun ibbażat aktar fuq il-produttività milli fuq iż-żieda fil-popolazzjoni. B'referenza għal rapport li jidimħejji mill-Kamra tal-Kummerċ, Dr. Borg qal li waqt li l-valur miżjud gross żdied b'aktar minn 80%, madwar 70% ta' żieda ġiet mitkabbir fil-popolazzjoni u 3% biss minn żieda fil-produttività. Żied li l-prodott domestiku gross mhux dejjem jirrifletti l-prestazzjoni tan-negozji, il-pagi u l-kwalità tal-ħajja. Dwar l-enerġija, Dr. Borg qal li l-tuħ tad-dawl qed jolqot lin-negozji u sostna li l-Partit Nazzjonalista kien wissa dwarha. U appella għal sistema aktar effiċjenti u affidabbli, sostnuta minn investiment qawwi. Din mhix kwestjoni ta' ġenerazzjoni ta' enerġija ma ta' distribuzzjoni tal-enerġija għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-konsum qed jiżdied, però ħafna mill-infrastruttura meta niġu għad-distribuzzjoni ma sarx l-investiment meħtieġ biex tiġi pari passu mal-konsum illi qed ikun hemm speċjalment fl-eqel tas-sajf bħal qed naraw dal-aħħar. Il-Kap Nazzjonalista qal ukoll li t-traffiku qed iżid l-ispejjeż tan-negozji u jnaqqas il-produttività u appella għal pjan nazzjonali fit-tul. Tkellem ukoll dwar il-ħtieġa li n-negozji jitħejjew għall-intelligenza artifiċjali u l-użu tar-robots. Dwar l-ippjanar, il-kap tal-Oppożizzjoni appella għal reviżjoni tal-pjani lokali u għal qbil bejn iż-żewġ partiti ewlenin dwar direzzjoni ċara għall-iżvilupp tal-futur. Sostna li l-iżvilupp għandu jsir skont pjan li jirrispetta l-ambjent, il-komunitajiet u l-kwalità tal-ħajja. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kamra tal-Kummerċ William Spiteri Bailey qal li n-negozji ma jinvestux fil-kritika iżda fiċ-ċertezza, fid-direzzjoni u fil-fiduċja. Sostna li l-Oppożizzjoni għandha tippreżenta viżjoni, preparazzjoni u alternattiva kredibbli u staqsa x'tip ta' Malta trid tibni jekk tkun fil-Gvern. Huwa qal li l-mudell ekonomiku li serva tajjeb lil Malta għal qatt ta' snin wasal sal-limiti tiegħu. Appella biex il-pajjiż jgħaddi għal ekonomija msejsa fuq il-valur, il-produttività, l-innovazzjoni u l-kwalità. Saħaq ukoll li l-Gvern u l-Oppożizzjoni għandhom ifittxu qbil fuq prioritajiet nazzjonali bħall-enerġija, l-edukazzjoni, il-kompetittività u l-governanza.